għalxejn noqogħdu nippritkaw fuq il-valuri tal-ugwaljanza, tal-opportunitajiet indaqs u tal-liġi waħda għal kulħadd, meta l-istess gvern mhux lesli jieħu l-inizjattiva biex jaġġorna l-liġijiet ta' dan il-pajjiż sabiex jirriflettu it-tali valuri. Ex-Aris Senior Employment Relations Manager tat-taqsima port u transport tal-UHM Voice of the Workers Kenny Tabella fis-sqarrija maħruġa l-ġimgħa fejn fost l-oħrajn din it-taqsima innotat li fil-budget li ġi preżentat nhar it-tnejn li għadda, il-Gvern naqas milli indirizza diversi inġustizzji li jeżistu fost il-ħaddiema. Dan fil-waqt li din il-union ila snin tagħmel proposti biex l-impjegati ma jkunux affettwati ħażin. Waħda mill-problemi ewlenin li ma ġewx indirizzati f'dan il-budget ili mhux il-ħaddiema kollha qed jitħallsu bir-rata d-doppja meta jkunu xogħol nhar ta' ħadd. Dan għaliex il-Work Regulation Orders għal ċerti kategoriji ta' ħaddiema ma jagħtux rata doppja meta jkunu xogħol fil-ħdud. Iżda bis-sija sija, għalhekk il-UHM se tibqa' tinsisti li tinbidel il-liġi sabiex titneħħa din l-inġustizzja. Għalkemm il-miżura li tħabbret fil-budget li l-ħaddiema tal-kuntrattur li jiprovdu xogħol fis-settur pubbliku jibdew jitħallsu bir-rata doppja hi pożittiva, din ser tapplika biss għal percentaġġ żgħir ħafna mill-ħaddiema li sal-lum qed jiġu diskriminati f'dan ir-rigward. Barra minnek it-taqsima port u transport tal-UHM Voice of the Workers saħqet li f'dan il-budget mhux tal-li kienet miċħuda talba tal-UHM biex isir studju jekk il-ġimgħa ta' 40 sija xogħol tista' tonqos, iżda tal-li hemm ħaddiema bħal dawk fit-trasport pubbliku li jaħdmu ġimgħa ta' 48 sija. Dan ifisser li dawn l-impjegati qed jaħdmu 416 sija iżjed fis-sena mill-ħaddiema l-oħra kollha f'dan il-pajjiż. Minn flok jitħallsu bir-rata tal-overtime għal dawn is-sija żejda qed jitħallsu bir-rata bażika. Għalhekk il-UHM temmen li mhux biss għandhom jibdew jaħdmu ġimgħa ta' 40 sija bħal ħaddiema oħra, imma jekk jagħmlu sijat aktar jitħallsu bir-rata tal-overtime bħal ħaddiema tal-kuntratturi fis-settur pubbliku. Is-Senior Employment Relations Manager ta' din it-taqsima Kenny Tabella stqar li għalkemm il-UHM resqet dawn it-talbiet kemm il-darba mal-gvern, jidher li dan reġa' għażel li jinjora l-karba ta' dawn il-ħaddiema li jiġu stmati bħal komplement tal-impjegati ta' dawn il-gżejjer.